Gloria! Thank you, Jesus. Nilqawkom daw kollha li qed isseguna minn ġewwa YouTube, mill-YouTube, minn madwar Malta, Għawdex. We greet and welcome all those who are following us on YouTube. We greet you. Hallelujah. U għabdu l-Bibja fidejkom. Jow podġu idejk, l-lum il-ġota mux naqbad il-Bibja fidejja, ħana għamil idejja fuq il-Bibja. Kulħat jgħidin waraja minn qalbek, bis għadis. Grazzi minn qalbi tal-kelma għadis għadijak. Li titmani, li tallimni, li trasformani, li timlini bl-erf u da kollu li huwa taġġid. Grazzi mole għadis li inti tajtin dan l-unur biex nirċivi l-kelma prezzjuża li ħarġet minn fommok li hija l-ħajja tiegħi, hija l-ikel tiegħi. It-trasformani mulej biex insir nixbaħ iktar dejjem lil Sidi Ġesu Kristu għal-glorja tiegħek Missir. Amen. Halleluja. Glorja l-mulej. Iftaħ għajt il-dak taħdejk, jew lil dik taħdejk, ejlu, iftaħ widnejk sew. Għax dak li l-passer ħajajtu kollu għalik. Ħalli meta issa ngħid xi ħaġa jgħid dali jgħid jgħid għal kollha kemm inkom. Qed tielu l-dak taħdejk. Il-dik taħdejk qed tiela. Ejdilu l-raġel, ejdilu l-mara, ejdilu l-tfal, il-kuġi, ejdilu dali ħajja kollu għalik. Biex issejk xi ħadd ħdejk jgħidlek, da jisu qed jgħid għalija, mhux iċaqallak li qed jgħid għalik. Halleluja. Mela morru fl-ewwel Pietru kapitlu 2. Dan huwa il-5 messaġġ fuq l-unur, fuq il-ġieħ. Kemm minnkom tiftakru il-kelma bil-ludi, il-kelma unur. Tiftakru x'inhi l-kelma? Faċli tiftakru għata. Għax infatti jekk taqra bl-Ingliż tispellija time. Imma ma taqrajx hekk. Taqra ħatime. Imma time tispella jekk. Il-kelma valur xi tfisser? Li inti żomm fi-stima għolja lil dak li jkun. Kulħadd jgħid jirrepeti warajja. Unur ifisser li inti żomm fi-stima għolja lil dak li jkun li turi rispett li tagħti valur għoli lil dak li jkun. Amen. Li tagħti reverenza. Mhux jiġifieri li tinklina quddiem u ta' dura, imma to revere, to highly esteem, to show respect, to show a value, you show that this man, this woman has value. Amen. Għedtilkom xi ħaġa f'kull lezzjoni li qed, f'kull darba li tkellimt għedtilkom da. L-unur ma tagħtihx lil min taħseb inti jistħoqlu. U kemm minnkom tafu għaliex? Għax kieku ma tagħtih lil ħadd. Għax anke jekk inti żomm xi ħadd fi-stima għolja f'għajnejk, xi darba dak minnu mara raġel jista' jkun mistiera kommok it-tiju kuċin l-apostlu l-profeta, xi darba għamlu xi ħaġa għalmenu f'għajnejk ħanamlu hemmhekk li lilek ma ġbitekx. Mela l-istima, il-valur, waqa. Imma għax jiena u inti nistalla kulħadd jgħid jiena raġel talla. Inti mara talla. Mela jiena u inti ma nistax nirraġunaw bħad-dinja. Ejt il-dak taħdek, inti ma tistax tirraġuna bħad-dinja. Ejt il-dik taħdek, int ma tistax tirraġuna bħad-dinja. Għax inti talla. Mela jekk jiena talla, naf li s-sejħa tiegħi hija li rid nirraġuna bħal Alla. Issa naf li nimmissjaw għax aħna tnejxu f'ġisem. Imma niftak nfakkarkom xi tallimna fil-bidu ta' din is-sena fl-ewwel Ġwanni 2 vers 6 u 7 u fl-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 17. Bħalma Ġesu hekk aħna f'din id-dinja. U jekk inti tgħid li inti ta' Kristu, mela imxi bħalu, aġixxi bħalu, tkellem bħalu. Dik il-Bibja. Ikkwotajtilkom l-ewwel Ġwanni 2 vers 6 u l-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 17. Amen. Ara, studja li msuġġett trid u dejjem ħares lejn Ġesu. Imħabba ħares lejn Ġesu. Fidi ħares lejn Ġesu. Dosija ħares lejn Ġesu. Deċma ħares lejn Ġesu ko.
Taf li Ġesu ġaddeċ ma? Kif, pastor? Number one, żgur minn ma tgħidlek Ġesu ma tajix. U kif naf? Għax Ġesu wkoll żamm il-liġi. Imma dik ma importax, imma Ġesu wkoll mhux għax tgħaddex ma' liġi, għax Ġesu kien jemmen fil-prinċipju tal-onur li beda minn Ġenesi, mhux mill-liġi. Tkellimna kemm minn darba fuq dik. Anyway, xiktar. Fejqan, ħares lejn Ġesu. Maħfra, ħares lejn Ġesu. Turi unur, rispett, ħares lejn Ġesu. Amen. Jekk inti tgħid ħares lejn il-pastor, ħares lejn Ġesu. M'għandekx problema. Serħila, jalla jien inkun ta' eżempju għalik. Sewwa, imma jien minix l-epitomija tal-Kristjaneżmu, Ġesu. Ħanirkom ħaġa ħwa. Int fejn int f'liema knisja Kristjana Biblika fejn Kristu poġġik. Ħanejdu knejjes healthy, għax perfetti ma' mkien, healthy. La Kristu poġġik hemm, sewwa, inti titobdi lil-Kristu. Jekk lilek darsek il-pastor u issa tgħid mhux ħaniġi iktar ta' men tal-pastor kont qed tmur. Issa, tkellimna fuq l-unur biżejjed kif għandna naraw in-nies Alla u Ġesu Kristu jgħid kull profeta għandu ġieħ. Kull qaddej għandu ġieħ. Tkellimni mur isimgħu il-messaġġi tal-weekend li għadda, please morru isimgħu għax powerful. Però apparti minn hekk, Kristu anka li ma kienx ħaqqu kien jonora. Anka dak li ridu salbuh onorom. U rrispetto. Mela wan, kulħadd jgħidi waraj, jiena rrid nonora għax Alla jikmandani nonora. Mela meta jien inħares biex nonora lil Marti, sewwa daqqa ninħabbu u daqqa nagħtu daqskelb għat-tows. Jew se xettatis, kol tajbin. Għax xettatis jagħtu ħafna. Però mbagħad jinħabbu ħafna interessanti. Isn't that nice? You see? Anyway. Analogija, bieħtates u l-umani. Għallalija. Imma anyway, ġifieri, int minn int, għax jintalla l-istandard huwa Alla, full stop. Amen? Imma għax inti, ma l-inti lejja tħares. Imma għax dak, ma inti lej dak tħares. Inti lej ma tħares għalmi. Inti zafejna fjen inti follower of Christ, not follower of pastor. Issa, once again, mux għad nużadik bħala skuza ta' għax l-ewel Korintin kapitlu 11, Pawlu jgħid immitaw li bħalma jina namitaw Kristu. Sewwa u jina dak huwa xogħli u mhux xogħol il-pastor biss xogħolkom, kollha kemm minnkom li tgħid jinta Ġesu u nispera li ma tkomx għall-bambin. Amen? Li jgħidu ta' Ġesu, intom eżempju, intom ambaxxadur, kull fejn tmur inti l-ambaxxadur ta' Kristu. Amen? Halleluja. Vera il-ħadd mandu iħares lejk b'tali mod li jpoġġik fuq pedestal li jekk għax taqanti mela jaqa' kulħadd. Le, jekk taqanti jekk għax ħadd huwa spiritwali xejlek l-ewwel fi ktib Galatin, jekk inti spiritwali dak li huwa mur iġbru. Hekk turi li inti spiritwali. Amen? Halleluja. Anyway, just imma importanti di għax illum ħajetkellem fuq l-unur fil-familja. Nsi saħwa, il-Knisja mimlija familjiet. Number one, il-Knisja hija familja Alla. Però in-nies li jiġu fil-Knisja huma kollha familji. Allura jekk anke naqbdu l-kwalifikazzjoni ta' Ministru Alla, il-Bibja tgħidlek jekk inti tittara Ministru tajjeb, ħares lejh kif jopera fid-dar. Alla l-ewwel ma ħalaq la kienet knisja, la kienet missjoni, la kienet katedral, la kienet l-ewwel ma ħalaq familja. U l-Knisja hija familja. Il-poplu Alla hija familja. Allura jekk aħna rridu nindirizzaw l-unur u ma nafx hekk ħanistenna kollox jew nispiċċa kollox illum fuq dan is-suġġett għax qed nitkellmu fuq l-unur u issa ħanindirizza speċifikament il-familja. Dan il-weekend nitkellem fuq l-unur, imma fuq unur differenti. Unur u kif bl-unur inti jekk inti vera topera bl-unur,
inti tara l-breakthrough biex dak li der impossibbli jsir possibbli f'ħajtek. Nhar il-weekend li ġej, titilfuwix. Imma llum ħajn nitkellem fuq l-unur bejn il-familja. Kemm hawn minnkom miż-żewġin għal dik? Kemm hawn minnkom taqblu dejjem 100% f'kollox ma' martek għal dik? Alright, in-nisa, kemm hawn minnkom taqbel dejjem f'kollox ma' żewġek għal dik bej? Stenna fti. Imma alla xorta jridek tonora. Imma alla xorta li l-mara jrid li tonora l-żewġa. If you want to leave now before it gets more hot, you may. Ftakar aħwa, Ġagbu, kapitlu 1, vers 17. Kull ħaġa tajba u kull don tajjeb ġej mis-sema u minn Alla il-Missih. Li ma fihx tidwir, jiġifieri Alla li huwa perfett u bla kantonieri. Nixbħu ħafna hemmhekk, mhux fil-perfezzjoni, ma bla kantonieri nixbħu ħafna. Il-ġimgħa l-oħra għedtilkom u għajkompli nibni fuqha. Fejn f'waqt li kont għandent insuq l-Ispiritu tal-Mulej nisimgħu jgħidu dil-kelma. Kull ħaġa tajba għandha l-bidu tagħha fis-sema. Every good thing has its beginning in heaven. Ħanejdilek daqsxejn differenti oħra. Every good thing initiates in heaven. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Tiġi saltnatek, ikun dak li tritint kif fis-semek ukoll fuq din l-art. Mela l-art, speċjalment il-Knisja li qiegħda fuq l-art, titkun ir-riflessjoni tas-sema. Aħwa, titkażax iż-żejjed bid-dnub tad-dinja tagħha. Ta' fejn inweġġa jiena fejn nara d-dnub fil-Knisja. Mhux qed ngħidlek għax aħna perfetti, għax aħna kollha nisbaljaw. Imma fejn id-dnub jiġi tollerat u nagħmlulu żgħiżi. Għax dak żgur ma jsirx fis-sema. Kristu huwa ħanin, Alla huwa ħanin, imma ma tmurx tqarraq dik innifsek li Alla xi darba jħobb id-dnub u l-ħażin u dak li huwa korrott u mawweġ. Alla dak l-affarijiet jabborrihom. Għad irid nagħmilkom messaġġ jismu xi ħaġa karra. Alla li jħobb jobod. Dak darba oħra. Imma għansi mux għal jħobb, Alla li mħabba li jobot. The God of love who hates. Dak ġej messaġġ fil-futur. Għadu għat iżir. Imma jina u inti għanna, għanajlek, jina marti tizbalja kem tizbalja, għara ma tmux darba il-mulej ħajaj li għandak raġun ibni. Jek jina noħoda fuqa, jew noħoda konta taħħa, jew nkella mpattijela. Għara taħseb xi darba l-mulej lek għandak raġun. Mina kukok kon namel. Għax li Alla jippretendi li jina nimet għalilu mux il-marti. Jekk marti jiena namella xi ħaġa u naqam possibbli għax in kważi perfett. That was the joke of the year. Ejjet u naqa. Hallelujah. Imma jekk jiena namella xi ħmerija u wieti tkun tidgranfa miegħi mhux bl-imħabba ma dak il-ħin. So, dak il-ħin jekk jiena wkoll niżbalja, Alla ma mhux taħseb li l-marti xi darba ħajdilha sewwa ta' għaliex mhux qed jitrattak sewwija, għandek raġun ara. Ara x'ħad tagħmel fuq għadi. Inti taħseb lek ħajdilha
Ngħidlek jekk xi darba taħseb hekk, inti l-Alla dak qatt ma ntqajt miegħu. Għax Alla jrid li jiena nimita lilu mhux lil Marti, jew lil pastor, jew lil bishop, jew l-apostlu, jew id-doni kollha. Jew inkluż li għalhekk kiena u inti kollha kemm aħna kontabbli, għax l-eżempju għamilulna Kristu m'għandix għalfejn ħares hemm kien iktar. L-ewwel Pietru 2 ikun infaħħar ismek mulej. Halleluja. Grazzi Ġesu. Kjoġobkom it-full mobiles, jekk insejt naqfrulek, ma tinsix li huwa parti li aħna nonoraw lil-mulej, fid-dar tal-mulej nitfuq il-mobiles. Ħalli jkun ta' distrazzjon għalik, la l-kellim u laqqas għal dak ta' madwarek. Halleluja. Mela, l-ewwel Pietru, kapitlu 2, vers 17, l-Iskrittura tajdan il-klim. Għatu ġieħ lil kulħadd. Għatu ġifieri unur lil kulħadd. Lil kulħadd ġifieri, lil Prim Ministru, lil kap tal-Oppożizzjoni, lil President, lil partitarji fuq livell politiku, lill-avukat, lill-tabib, lin-ners, lill-waiter, lill-pulizija, għati ġieħ unur lil kulħadd. Lil dak li ġiġ bollok id-dazbin wara l-bib tiegħek, għati ġieħ. Lil postman, għati ġieħ honoraħ. Onora lil kulħadd. Il-dawk li jaħdmu fil-medja, il-dawk li għodu fil-bib jilqawk u jgħidulek welcome, il-dawk li ranġaw is-siġijiet, għatu ġieħ lil kulħadd. Tkellimna u ħanitkellmu il-weekend li ġej fuq xi ħaġa daqs fuq l-unur issa biex inti tara l-breakthrough f'ħajtek. Mela, m'hemm imkien fil-ħadd fid-dinja li inti Alla għalek il-dak id-diżonoraħ. Infatti faċli tiddiżonorilek innifsek billi inti turi d-diżonor li ħadd ieħor jiġi fuqek. Mela jiena u inti irridu nagħtu unur, nagħtu ġieħ, rispett, nżommu fi stima għolja lil kulħadd. Ħobbu lill-aħwa. What a novel idea. Nħobbu lil xulxin. Ħobbu lil xulxin. Imu lill-Alla. U għatu ġieħ lis-sultan. F'din il-knisja għatu ġieħ lill-pastor. Fix-xogħol tiegħek għati ġieħ lill-boss. Fil-pajjiż għati ġieħ lill-Prim Ministru, il-President. Jekk tgħix l-Ingilterra għati ġieħ lill-Reġina jew ir-Re. Għati ġifieri ġieħ unur lil dawk li ma fuqek. Full stop. Għal dawk li ma smajtunix, mhux qed għallem kien ma jgħidlek adura lil xi ħadd, imma onora lil kulħadd. Qed tifhmu? Fl-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 19 u 20 tgħidin hekk, intom ma tafux li intom mixtrija bi prezz għoli. U ġisimkom mhuwiex tagħkom anka fl-ewwel Pietru kapitlu 1 vers 18-23 tgħidlek għax intom ma ġejtux bifdija bid-debb u bil-fidda. Imma bid-dem prezzjuż ta' Ġesu Kristu ġejtu bifdija. Intkom prezzkom huwa għoli. Mela il-brother li jirritani, il-sister li ddejjaqni, il-kuġina li ma nistax nissapportija, tittonora. Tittonora. Titturja rispett. Rispett li umana. Rispett li huwa uman, għax kull uman huwa maħluq fi xbija ta' Alla. U kull wieħed li qatt teżista u qatt jeżisti kollha ġew mixtrija bid-dem prezzjuż ta' Ġesu Kristu. Kollha. Kollha Ġesu mita għal kulħadd, mhux għalina biss. Aħna qed nibbenefikaw fiha għax aħna hemmilna u qed nattuvawha f'ħajjitna. Imma Ġesu xerred demmu għal kulħadd. Mela għal kulħadd jekk Kristu kapaċi kien jara valur f'xi ħadd anke li qabadu,
Jina u inti nistgħu naraw valur f'nies madwar id-dinja kollha. Għalhekk ngħinu lil xulxin, għalhekk ngħinu lil dak li huma fid-batija fejn tista', tgħin fejn tista'. Għax aħna nemmnu fid-dinjità tal-bniedem, tal-umanità, nemmnu anka annimal nara. Taf il-ktib ta' Proverbi tgħidlek il-bniedem talla anka jieħu ħsieb u jirrispetta l-ħajja tal-annimal tiegħu. Anka l-annimal, għax anka siġra, anka pjanta, anka dudu, jekk jiena nista' minflok nirfsu nwarbu fil-ġemp, għaliex ħanieħu minnhom billi nirfsu. Fis-sens li bis-seta niri, x'nieħu jiena minna għax ikun hemm kokroċ ja ħasra. Mhux fil-ċina, Jew xi ħanfusa. Kemm ankom ġieli krajtu ħanfusa? Intom ġieli affextu xi werdina. Kif qisha toħroġ qisha passizzja tal-irkotta minn ġewwa? Skużani jekk qed qabdek il-ġuħ. Meta kont żgħir hekk kont naħseb u ngħid ara m'għandha passizzja tal-irkotta żgħar. Bis-serjetà, abbandonajt li xi joħroġ minnhom abjad qisu l-kotta bajda minnhom. Għati ġie. Kreazzjoni tal-mulej. Issa, all right, jekk hija fid-dar tiegħek naf id-deħħija għax issa tkun ta' mikrobuta. Imma jekk inti appart il-kokroċ. Imma bis-seta, jekk jiena ħanfusa pereżempju minn dawk is-suwed, imma diħanix. Jekk ikun hemm brimba fid-dar, jekk l-ewwel ma nista' nipprova nagħmel nitfaħħa barra mhux ma tolix. Do you know why that actually I respect creation? I love creation. My daddy made creation, ta. Your daddy made creation. Kollox għandu il-funzjoni tiegħu. Issa ovvjament il-kreazzjoni li aħna llum ingawdu mhux il-kreazzjoni perfetta li krea Alla. Sewwa għax ġiet korromputa l-kreazzjoni, imma il-kunċett huwa di. Ma nħux peċir meta xaħat joqgħod pereżempju joqgħod għal is-siġġijiet just for fun. Kalla ħabib tiegħi jiena kien verament kattiv. Kien jaqbad is-siġġijiet joqgħod jinfoħhom. Jiena lija dik narah dura. Tifhem, li ssawwad kelb jew papi jew x'pjaċir qed tieħu. Da kollu biex ngħidilkom li la hija ħlejqa Alla. Ftakar vera Ġesu mitalina, però fl-ewwel Kolossin kapitlu 1 tgħidlek li Alla Kristu feda il-kreazzjoni kollha. He redeemed all creation with his blood, not just humans, believe it or not. We should respect creation. Bis-seri ta' ngħidilkom. U jekk jiena nirrispetta l-kreazzjoni, qed nonora l-kreatur li għamilu. Amen. Just a side note, xaħġa sabiħa li timess semmija, ma għat ma semmejt kokroċ qabel, ma bżomma. Halleluja. Grazzi mulej. Mela, morru fi ktib tal-Lut issa, Lut. L-ispirtu tal-mulej jataw. Bis-serità ngħidilkom, mhux iċċajta da. Taf li Alla jħobba l-kreazzjoni tiegħu. Taf li Alla jitnikket meta aħna ma nieħdu ħsieb il-kreazzjoni tiegħu. Ngħidilkom ħaġa waħda, jekk intom li vera tħobbu l-Alla, ngħidilkom ħaġa, ħudu ħsieb għall-kreazzjoni. Ħadd morru baħar das-sajf, ħadd tagħmlu barbecue, tħallux maqjel warajkom. Taf li jiena xi kultant, ħaniftaħ qabija nnifsi. Tibżax, ħadd ma jiġi jaddurani wara. Imma taf li jiena jekk nara karta f'nofsa triq id-deqni nmur niġbora. Do you know that these things bother me? Taf li jekk jiena nara ġnien u nara jien naf xi flix kun tal-plastik hemm xi ħadd tefgħu hekk. Taf li tibboderjani. Imma l-umani mhumiex kapaċi japprezzaw xi ħaġa sabiħa jridu bil-forsi korrompuha. You know what? Of all the people of the world, we should be most of that. Għax dik hija kreazzjoni ta' missieri.
li tali li biex ngawdija u nopprezza mhux naffiġa. Amen. Ġifieri morru baħar, gawdu, ħudu pjaċir. Imma ħudu ħsieb il-baħar, ħudu ħsiebu l-baħar. Taf kemm nara nies annimali ħasra jmutu mħabba turrun taħmiġ fl-ibħra. Taf li tweġġani dik li jiena kreatur, il-kreazzjoni aħseb wara l-kreatur. Da kollu għandu xaqsa maġiħa xina t-nonora l-sidi, t-nonora l-missir. Amen. Allora, ħudu ħsieb il-bar, ħudu ħsieb l-ispjaġġi u l-xtajt ta' Malta. Anka mux għaxin bis Malti, għaxin Kristjan. Ta' Kristu, ħudu ħsiebhom dal-fed, tħamġux. Ħudu ħsieb l-kreazzjoni. Għalik il-muli għamela dik biex gawdija, mux biex taffiġa u tkissira u t-komporampija. Amen. Just Lut kapitlu Hallelujah. Hebrews chapter 13. Lut kapitlu 13. Għadnu biex nitkellem hekk magħkom. ħanejdilkom aħwa. Li nkun spiritwali mhux biss li nipritka l-kelma ta'. Inkun spiritwali ħin kollu. Spiritual is what I am, not what I do. Hallelujah. Lut kapitlu 12. Fejterkom 13, skużawni. Kull darba ngħid 12. Mela, ħanabdaw minn vers wieħed. Żgur ma ħsibx ħalles illum, imma ħanibdew. Ħatibqa' magħkom l-imħabba tal-aħwa. Tinsewx tilqaw lil-barranin. Minħabba fekk xi wħud laqgħu l-anġli bla ma kienu jafu. Ftakru f'dawk li huma fil-ħabs. Daqs li kieku kontu fil-ħabs magħhom, ftakru wkoll f'dawk li qegħdin ikasbruhom. Daqs li kieku qegħdin ikkasbru lilkom f'ġisimkom. Infatti l-dawk li aħwa li għandna fil-ħabs huma parti minn River of Love, aħsbu fihom aħwa, tinsewhomx. Tinsewx dawk l-aħwa li kienu jiġu River of Love u l-lum qegħdin ħabs. Tinsewhomx. Ġesu, dak li qal huwa vera. Min imur jara lil xi ħadd fil-ħabs, daqs li kieku qisu mar jara lil Ġesu. Hawn nies li huma fil-ħabs tal-ġebel. U hawn nies li huma fil-ħabs emozjonali jew spiritwali. Ħudu ħsieb dawk l-aħwa. Ħalli jkun iż-żwieġ tagħkom miżmum fil-ġie. Min kulħadd u s-sodda ta' żwieġ bla tinġis għax Alla qed jagħmel ħaqq miż-żinja u mill-adulteri. Ħani għafem. Ħalli jkun iż-żwieġ tagħkom miżmum fil-ġieħ. X'qed jgħidha? Iż-żwieġ għandu jkun miżmum bl-ola u nur. Honor marriage. Ħanibda minn hawnhekk. Number 1. Il-koppji kollha li intom hawnhekk ma bżonn tal-idejkom u inti ilkom flimkien u inti tixtieq toġob il-Alla u għadek qatt ma żewwiġt ibda biex tonora l-Alla u żewweġ. Tu, jekk intom koppji sew jekk qed tarawni fuq YouTube, sew jekk intom xi din hawnhekk, għandkom it-tfal flimkien, ġejtu minn ħajja tad-dinja bħalma jiġi kulħadd, immissa l-ersaqtu lejn Kristu tibqgħux tgħixu poġġu tibit-tfal. Issa fittxu li tingħaqdu fis-sagrament ta' żwieġ fi Kristu. Onoraw il-Alla biż-żwieġ tagħkom. Onoraw il-luliedkom jekk tħobb il-luliedek. Illum il-ġurnata jiena llum ħafna affarijiet nagħmel minħabba għax irid nonora lill-ibni. Ħafna affarijiet li ma nagħmilx għax irid nara l-ibni. Għax illum il-ġurnata meta tkun single jekk għamil dnub impatteħ jien biss. Illum il-ġurnata ċertu dnubiet jistgħu jbagħtu uliedi.
Jekk intom kopji, arajjes u tgħidu li intom ta' Kristu, iżżewġu. Jekk intom kopji li ilkom flimkien, li ġili konna minnhom hawnhekk u tiġi għandkom it-tfal flimkien, sewwa fitxu li tiżżewġu. Onoraw l-Alla fiż-żwieġ tagħkom. Onoraw l-Alla. Ħanidilkom ċar u tont. Min jgħix poġġut jintilef. U tista' tkun qed tagħti 90% ta' flusek u żomm id-deċma u tintilef xorta. Għax il-ħajja poġġuta Alla jisejħilha ħajja ta' dnub. Inti ara kemm ħad tifhmuha malajr. Għax jiena nħobba ta' passu hemm bżonn jiena dak kollha ċiċata għalija. Se naftit. Il-ġenna ma tiddeċidix int min jidħol jew le. Sekk inti tidħol fid-dar tal-Alla għall-eternità, tittama dak li għallek Alla. Però ara kemm ħad tifhimni malajr. Li kieku inti għandek showroom tal-karozzi, jew xi business tal-washing machines, jew xi business tal-magni. U xi ħaġġi qabad waħda u ħada u għamel snin juża. Mbagħad qallek imbagħad inħallsek tibżax. Come on minnkom tgħidlu all right, no problem. Jiġifieri li kieku int għandek showroom ta' karozzi u bat waħda jew ġi xi ħadd u ħadlek il-karozza u mbagħad qallek mbagħad inħallsek tibżax u għaddew 3, 4, 5 snin u għadek qed tuża l-karozza daqshekk kieku xtrajta ma xtrajtix. Mela int qed tuża xi ħaġa illegali. U l-gvern u liġi għandu kull dritt jarrestak u jitfak il-ħabs. Ma tnuħ ħsieba ta' tajjeb qed nitratta l-karozza b'daqsi. U hija sanħallsu metlux li sanħallsu kemm ħaġġib ħaġib. Jekk ma tiġpoġġi ruħek fil-periklu, jekk inti tgħid li inta Kristu u tixtieq issalva jkollok il-ħajja ta' dejjem, tibqax poġġut. Tiżżewwiġ apposta għax ilek ħafna ta'? Għal dawk li intom rajjes, għax issenna flimkien, issa ma jtiżwel niżewwiġ. Le. Id-dar ma taqqax iżwieġ. This is going to be a hard saying, but it's the truth. Children don't make marriage. Għaw min jgħid li issa ħniżżewweġ għax issenna tliet tfal bejnietna saħja niżżewġu. Jekk tistgħu tagħmlu relazzjoni tagħkom taħdmu u żwieġ kollu sagrifiċċju, ngħidlek go for it, basta ara ma tmurx bidbiet minn Alla tiġġarraf. Imma jekk intkom għandkom problemi fil-ħolsa fil-għaxija u tiġġieldu daqs kelbu qattus u daqs l-Amerika u l-Iraq bħalissa, aħjar ma tiżewġux, għavolja għandkom it-tfal. It-tfal ma jagħmlux iż-żwieġ. Iż-żwieġ jagħmlu mara, raġel u Alla. Mela, qed nibdew. Kif ħaġġib l-unur u ħaġġib il-barka tal-Alla fuq ħajtek bħala familja. Mela once li inti issa biżżewweġ fi Kristu, issa ibda onora lil Alla fi żwieġ. Ħalli fil-familja tiegħek ikun hemm il-barka tal-Alla. Taf li meta jkun hemm iż-żwieġ, mhux żwieġ tajjeb ta' darba rejma qalulna żwieġ tajjeb ma jeżistix. Żwieġ dejjem taħdem fuqu jeżisti. Bil-Ingliż kien għandek, there's no such thing as good marriage. There is marriage, you're always working on it. Żwieġ tajjeb, mela isma' Alla, żwieġ tajjeb għamlu, int farraktu. Unuk li twaħħal fil-Mercedes, jekk fqajt Mercedes mal-ħajt, unuk li ħadd bortejt tal-Mercedes Benz il-karozza ħażina. Mhux int fqajt tal-Mercedes x'għandha x'taqsam il-kumpanija. Issa tal-Mercedes Benz insewx tibgħatu deċma. Għax qed nagħmlulkom reklam. Jekk jagħmlu għada nimuvjaw fil-binja.
Imma xed jgħidilna l-mulej. Onora żwieġ tiegħek. Onoraħ il-Alla fiż-żwieġ tiegħek. Onora l-unjoni tiegħek, onoraħ il-mulej. Meta tnejn qed iżżewġu taf x'inhu ma jagħmlu int. Issa pereżempju għadu kemm iżżewweġ Filip u Stanislas. Ma setgħux jagħmlu bħal maġġoranza li jagħmlu ħafna Maltin u madwar id-dinja. Ipoġġu sewwa u joqogħdu jiffornikaw bħal fnik. No problem. Biex kulħadd hekk jagħmel issa. Imma tidnejlek x'għamlu dawk. Dawk li ilhom qed ippożizzjonaw lilhom infushom biex ikollhom il-barka u l-grazzja tal-Alla fuq ħajjithom. Li minn dak iż-żwieġ u għaqda fi Kristu żgur ma jista' jagħtilhom ħa. Allura biż-żwieġ tagħhom f'dinja li llum il-ġurnata fil-maġġoranza sejra kontra l-prinċipji tal-Alla qed jagħmlu statement u qed jgħidu aħna rridu nkunu differenti, rridu nonoraw l-Alla. Halleluja. Amen. Grazzi Ġesu. Mela onora il-mulej biż-żwieġ tiegħek. Grazzi Ġesu. Ħammorru fi ktib ta' Proverbi, morru fi ktib tal-Proverbi. Raġel onora lil martek. Mara onora lil żewġek. Mara u raġel onoraw iż-żwieġ tagħkom. Onoraw l-għaqda tagħkom. Onora l-patt tiegħek. Onora lil-ulidek. Mara onora lil żewġek. Raġel onora lil martek. U ħanejdilkom kif. Hemm kif. Proverbi 20, naqralkom xi skritturi fuq l-unur u li għandu x'jaqsam unur u anka fejn tista' tatwaħ u tapplikaħ fil-familja. Halleluja. Ejdu warajja l-Spiritu Santu. Allimni. Grazzi li qed tippożizzjonani biex nirċievi dak kollu li s-sema għandha għalija fuq din l-art. Vers 3. U ġieħ għal-bniedem li jitbiet mill-ġlied. U ġieħ huwa onur lil-bniedem li r-raġel jitbiet mill-ġlied. Huwa ġieħ u onur għal-mara li titbiet mill-ġlied. Taf li hawn ħafna nisa ġellida. Taf li hawn irġiel ġellida. U taf li hawn minnhom jiġu rivrovla. U ħafna minnhom jaħsbu li ma nafx. Għax jew ir-raġel tiegħek, jew il-mara tiegħek, jew oħtok, jew it-tija, jew il-kuġina, jew dak li jdu toħdejkom, jew dak dabar kol qalu li. Mhux vera ta' ċertu affarijiet m'hemm bżonn ħadd jgħid għax huwa penġuta fuqek. ċertu affarijiet, ċertu ħmerijiet li irġiel jagħmlu jew nisa jagħmlu, m'hemm bżonn ħadd jiġi jgħidli xejn. Number 1, din hija knisja soprannaturali allura qgħod attent għax ċertu affarijiet il-mulej jorhom li bl-ispirtu. Sewwa, imma hemm affarijiet li inti tara ċertu kopji dejjem jitlewmu, dejjem jargumentaw. Mhux qed ngħidlek li m'għax targumenta għax kulħadd jargumenta, kulħadd ikollhom xi jgħidu, imma mhux kull nhar ta' 4 nhar ta' 7 nhar ta' ħadd filgħodu. M'intix qed tkun ta' ġieħ għal-mulej. Tibqax tkun ġellied raġel. Tibqax tkun ġellida mara. Itallem iqaf. Illum rajt il-proverbji ta' din il-ġurnata morru qrawh il-dar il-lejla. Proverbji 26 imma qrawha fi Passion Translation. Man kemm kien powerful. Kull minu iblaħ jistieden it-tilwim. Itallem aqta, itallem iqaf. Mara u raġel. Taqgħodux tikkompetu minn ħajjajt l-aħħar tiegħu. Qed nitkellmu fuq il-familja llum, fuq id-dar illum.
Proverbi 21 vers 21. 21 vers 21. Halleluja. Min jimxi bil-ġustizzja u tieba ikollu ħajja u ġieħ. Mux u ġieħ, u onur ġviri. Mela, vers 21, ħagġa naqra nħilkom. 21. Ux 21 għettilkom jena sawa. Min jimxi bil-ġustizzja u tieba ikollu il-ħajja u l-ġieħ. Ara, nisa. Jekk inti issiblek nifsek targumenta ma' raġel tijak, itallem aqta nofs il-sinek. Tejċ iktar. Tzi. Raġel. Jekk inti taf li tiġa l-mara tijak, taf kif inni, u wis probably issa mintix ħad biddilla femta, sewa, jekk inti tagħmel kwarta til-menta magħha, għamel 5 u għamel 10 minuti jitlob għalija. U għalek innifsi. Tidnejdilkom għaliex il-kopji argumentaw u l-familji argumentaw, għax kulħadd irid li tiegħu tgħaddi tiegħu. Irġiel intom minnu ngħidu li l-mara tagħkom taħsibha differenti minnkom. Dik meta għandu ngħidha, wara li żewwiġt jew qabel ma żewwiġt. Ngħidilkom viċi versa. Nisa intom minnu ngħidu li r-raġel tagħkom jaħsibha differenti minnkom. Mela la kontu ta' fuq dan kollu, tista' tgħiduli għalfejn argumenta? Baby, certain things you just have to simply accept. Full stop. U tiġiet ngħidilkom meta s-sirar, meta dan il-ġlied u dan l-argumenti kollha isir qudiem it-tfal. Ftakar intom tridu lil ulidkom isegwu lil Kristu. Taf li l-maġġoranza ta' tfal tal-Kristjani, tal-maġġoranza ta' tfal li jitilgħu fil-familji Kristjani ma jibqgħux jimxu ma' Kristu l-ulid. Brothers and sisters, honor one another. Kemm il-darbetilkom, jekk żbaljajt ma' tifel ma' tifla, u miljaruħek papa, u miljaruħek mama, ejdilhom sorry. Ejdilhom sorry. Ismani, trid ħankelkom, skużani, toħdux għalikom, mhix dawa imma naqra jibsa. Trid tfotti lil ulidek? Oqgħod tgħid lil ulidek kontra missierhom. Oqgħod tgħid lil ulidek kontra l-mammi tagħhom. Issa jsegwuh il-Ġesu Kristu. U inti tista' tirrendi kont l-Alla ta' jekk jintilfulek u ulidek. Il-ulidek ejdilhom affarijiet sbieħ fuq il-papa. Don't make them compete between mommy and daddy. Ejdilhom affarijiet sbieħ fuq il-mama. Tidnejlek xi ħaġa? Meta jien ngħid affarijiet sbieħ lill-uliedi fuq ommhom, it-tfal tiegħi iktar jisqu lejja. Mhux iktar jesqu lejja ommhom għax jibdew l-lum il-ġurnata tfal tiegħi diġà għandhom il-melħ biex ibijaw. Li jinnotaw li l-papa jitlob għal mama għalkemm nitolbu flimkien u darba fil-ġimgħa sa daħħalni għat-tradizzjoni li nitqarbnu nitolbu bħala familja nitqarbnu. Almenu darba fil-ġimgħa, żgur li tissir darba fil-ġimgħa. U jiena nsir naqra rrabjat jekk ma nagħmluhiex. Għax irid inkun naqra dogmatiku fihom.
Għax nifhem il-qawwa tal-patt meta jiġi rreleasjat fuq il-familja. U trid inkomplu nitkellmu fuq il-patt. Imma meta jiena nkellem it-tifel to bless mommy and appreciate her, ibni jagħmel hekk ara. Because to him that translates, Daddy loves mommy. Qed nonora lill-Alla, qed nonora lill-Marti, u qed nora lill-ibni. Ħalli ma ndaħħallux valenu f'qalbu f'dinja li tant fiha ħażen. Trid tkun senjur finanzjarment. Senjur, ovvjament, jekk inti ħatoqgħod ċiċċi bil-qiegħda u ma tagħmel xejn, diffiċli ħad tkun biex tkun senjur. Imma kemm hawn nies jaħdmu u xorta qishom qatt m'għandhom xejn, jekk għandek id-dejn u qed tħallsu dik nifhimha. Imma Alla ma jistax ibirkek finanzjarment għax inti torbotlu jdejh għax l-iktar prinċipju, l-iktar istituzzjoni importanti f'qalb Alla fid-dinja hija il-familja. Il-barkiet finanzjarji, il-barkiet ta' saħħa, il-barkiet tal-paċi, il-barkiet tal-paċenzja u l-protezzjoni jibdew mill-familja. Jiena fil-familja tiegħi jien ir-ras, mhux Marti ir-ras. Dik il-Bibja tgħidha. Marti importanti daqsi kif Alla jħobbna, kif Alla sejħilna, jiena nemmen fin-nisa li huma midluka minn Alla li jistgħu jipritkaw il-kelma sewwa. Il-Bibja tagħmel abundantly clear dik l-Ispirtu tal-Alla jiġi fuq in-nisa u fuq l-irġiel. Xi wħud kif knejjes l-Ispirtu tal-Alla fuq l-irġiel tagħhom biss, in-nisa ħallihom għal-ġenb. Dak ma jimportax, imma dak għax mhux isegwu l-Bibja, isegwu t-tradizzjoni tal-bniedem. Sewwa, imma daw l-affarijiet x'qed jagħmel lili. Waħda mill-affarijiet, waqt li jiena kelli disgwit mal-mara tiegħi u hemm affarijiet li ma narawx għajn ta' għajn, imma meta jiena ħfirt, tkellimt, ġejt pożittiv, ninsa, get over it, sewwa nirrikonċiljaw, nfittex li nirranġaw l-affarijiet, li ninduna hija di li Alla drabi, ħafna drabi juża lill-Marti biex ibirek lili. U viċi versa. Juża lili biex ibirek il-Marti. Nar fil-weekend li għadda, jien qedtilkom kull ara, il-mirakli li għandek bżonn Alla għandu għalik 100%. Il-fejqan li Alla għandu għalik, li inti tixtieq Alla għandu għalik 100%. Il-breakthrough finanzjarju li inti qed tistenna li inti żrajt, Alla jridek li inti kollok 100%. Imma inti tittattivah u tittirreleasjah. U mhux bil-fejdi biss, bl-unur. Hemm passaġġi fil-Bibja fejn ma kienx il-fejdi releasjat il-barka u l-miraklu, imma kienet l-unur. Aħwa, jekk kemm sitwazzjoni, jekk kemm post, jekk kemm prinċipju fis-saltna fid-dinja li Alla jixtieq li jfawwar bil-barkiet hija l-familja. Li topra fl-unur tal-Alla. Alla jaf li aħna maħniex perfetti, Alla jaf li jiena tani mara imperfetta u li la ta' raġel imperfett, Alla dak jafu kollu. Imma fil-imperfezzjoni tagħna taf x'qed jiġri kontinwament, Alla qed jittestja li qalbi. Kontinwament. Għaxina unuk li għaw niġi ngħid praise the Lord u jina jkolli l-anżita kontra Marti. Hello! Qabel inti l-passer tgħix kemm tħobbu, ma mbagħad ma tistax issapporti l żewġek. Il-barkiet, Alla ħasra, il-barkiet dejjem jinvestihom f'familja, fi żwieġ, f'koppja, f'luli.
u fej jiġi onorat ifawru. Ejja f'River of Love nibnu familji b'nies imperfetti, b'nies mimlijin difetti. Imma li jiena konxjament għax inħobb l-Alla u għax għandi l-biża tal-Alla. Bl-ebda mod ma nħalli qatra f'ħajti li b'xi mod intenzjonalment jien nixtieq deni lil xi ħadd, lil Barti, lil żewġi, lil uliedi. Naf li nisbalja u naf li ħafna drabi għamilt il-baħnanati bħalkom kollha, join the club. Halleluja, imma qalbi irid nkun pugra qudiem Alla. U kuljum għidlu mulej. Fejn qed nisbalja urini. Għax billi vetornot, naf li ma għajtlek kemm inti bravu, imma inti ignorant. Bħali. Bħalek. Aħna kollha tubi. Għalhekk għandek bżonn il-Kristu. Bravo kemm in bravo, jista' jkollok iċ-ċertifikati kollha tad-dinja u nutli, iċ-ċertifikati ma jagħmlux iż-żwiġijiet. L-esperjenza tagħmel iż-żwiġijiet, tagħmel il-familji, l-esperjenza u li inti għandek imħabba ġenwina għal Alla u għax il-żewġ tħobbu għax tħobb il-Kristu l-ewwel. Il-martek tħobba għax tħobb il-Kristu l-ewwel għax kun nitlaqtu. Sena ftit, qabli kieku jlulu talaq lejlek. Jekk intom, jiena ftit ilu għamiltulkom profesija. Li f'River of Love ħajkun hawn mill-inqas 5 miljonarji. Which are you, those 5? Olidejkom. Praise God. Mela żgur ma tistax timxi mingħajr unur. U jekk timxi bl-unur, il-flus jiġru warajk, mhux inti tiġri warajhom. Onora lill-Alla. Da ħajkonna partu fuq. Ejja nitolbu. Żommu żwieġ, żommu l-familja fl-unur quddiem Alla. Kemm għandna x'nitalmu? Inkluż jien, tara ma taħsibx. Ftakar I am only the delivery boy. Il-postman mhux perfett għax iddeliverja il-pakkett. Hija l-verità. Jekk ir-raġel qalbilek jew il-mara qalbitilek, inti tibqa' fidil. Jew fidila xorta. Għax għandek il-biża tal-Alla. Għax tħobb l-Alla, tittonora ż-żwieġ tiegħek, tittaħdem għar-restawrazzjoni, tittaħdem ix-xoqra. Marriage equals work. But if you work it, it will work for you. Ejn nitolbu. Ħankomplu nitkellmu fuq l-unur fil-familja. Għadni forsi għamilt 20% tal-messaġġ li kelli. Jekk aħna rridu naraw l-unur fil-Knisja, niftakru l-Knisja mimlija familji. U l-ewwel Timoti kapitlu 3 Alla jgħidlek li il-Ministru tal-Alla, dawk li jaqdu fil-Knisja tal-Alla, il-pastor, il-isqof, id-djakni, n-nisa tagħhom, l-irġiel ta' djakni, iridu jimxu sewwa fid-djar tagħhom. Fl-unur, kif inti tista' jkollok knisja u inti l-mara tiegħek ħin kollu tgħidilha Jezebel xetan. Darba f'tidilu ġiet waħda fuqi, għalt li pastor, għalt li raġel tiegħi ħin kollu jgħidu li int għandek ix-xitan, ħin kollu jridu jkeċċu x-xitan minn ġafejja. These are the type of churches that exist in the world, not far away from here in Malta.
M'għandix dubju li x-xitan ġieli juża lin-nisa. Bla dubju. Però x-xitan juża l-irġiel daqs kemm juża lin-nisa. Ejn itolbuha. Missi Qadis. Inti Alla ta' l-ogħla unur u jixraqlek l-unur missi. Fis-sema, fil-familja tiegħek fis-seba, hemm l-unur u l-ġieħ jopera. Għallimni nopera bil-ġieħ u bl-unur fuq din l-art. U llum li jiena li nippreżenta lill-familja tiegħi bħala membru tal-familja tiegħi, bħala r-raġel jew il-mara tal-familja tiegħi, jew anke bħala wieħed bil-lulijiet. Nitolbok Mulej Qaddis itfa' l-Ispiritu tiegħek fuqna bħala l-familja. Itfa' l-Ispiritu tiegħek fuq il-familja tar-River of Love. Sew dawk preżenti u sew dawk li qed isegwuna mill-YouTube Mulej. Mulej, naf li l-ħajja fi Kristu biex dejjem faċli għax hija kontinwament tmut għalik innifsek. Però meta aħna biss immutu nistgħu nesperjenzaw il-qawwa tal-qawmien. Nitolbok għar-relazzjonijiet kollha hawnhekk preżenti, għaż-żwiġijiet, għar-relazzjonijiet. Fejn koppji żbaljaw ma' xulxin, għatihom il-grazzja biex ikunu umli, jaħfru u jindimu. Fejn l-uliet weġġew xulxin, għatihom il-grazzja li jkollhom rekonċiljazzjoni bejniethom. Fejn Mulej Qaddis aħna bħala familja River of Love. Weġġajna xulxin, offendejna xulxin, ma urejniex paċenzja u grazzja u ħnina ma xulxin imma aġġilna tkellimna żejjed. Mulej fejjaq kull weġġa. Mulej aħna rridu nonorawk. Ibda mill-ras tal-familja r-raġel, mill-mara Mulej Qaddis li inti tajt biex tgħinu u tikkomplementaħ mit-tfal. Fiż-żwieġ tagħna, fil-familji tagħna, fuq ix-xogħlijiet tagħna, fil-ministeri li inti fdajtilna. Abba missier inti taf li aħna dgħajfa u anke aħna nafu li aħna dgħajfa. Ma permezz ta' Kristu li qawwina aħna nifilħu għal kollox. Nitlob għal dawk il-koppji li wieħed bil-membri tal-żwieġ, ir-raġel jew il-mara għadhom ma rfukx, għadhom ma jaqdukx, għadhom mhux qed timxi miegħek. Naf li mhux faċli. Nitolbok Abba missier biex iżżur iż-żwiġijiet ta' dawn in-nisa. Żur in-nisa ta' dawk iż-żwiġijiet li huma l-irġiel li huma diġà tiegħek. Dawk li għandhom il-uliedhom il-bogħod minnek Mulej. Żurhom. Żurhom Abba missier. Żurhom Abba missier. Aħfrinna fejn aħna konna ta' diżunur għalik. Fuq ix-xogħol, mal-aħwa, fil-familja, qudiem il-qrabat, qudiem uliedna. Fejn konna ta' diżunur Mulej aħfrinna għax ma jisħoqlokx. Meta aħna ngħidulek lilek jisħoq kull unur. Għamel li verament fil-klimna, fl-aġir tagħna notuk l-unur li jisħoqlok Mulej. Għax fejn hemm l-unur, hemm timmanifesta l-glorja tiegħek Mulej. U aħna għaċċana għall-glorja tiegħek. Għaċċana għall-glorja tiegħek f'dan it-tempju. Għaċċana għall-glorja tiegħek fid-djar tagħna. Għaċċana għall-glorja tiegħek fil-familji tagħna. Għaċċana għall-glorja tiegħek fil-pajjiż tagħna. Halleluja. Spiritu Santu, anfoħ bil-preżenza qaddisa tiegħek. U fejn qed nisbaljaw fl-injoranza tagħna għallimna. Fejn hemm areas li aħna qed nisbaljaw laqqas nafu. Urina Mulej. U nut li nippuntaw subajna lej il-mara jew ir-raġel jew l-ulied jew it-tfal il-ġenituri. Issa aħna l-kol kemm aħna kontabbli. Għax l-eżempju perfett huwa int biss Mulej. Ġesu. Ibni il-Knisja tiegħek. Ibni il-Knisja tiegħek.
u rċivi glorja. Irċivi onur. Irċivi tifħir. U żur il-familji kollha li huma preżenti hawn. Fil-ħolm, viżjonijiet, żur l-ulied, proteġġina molej u sawwar madwarna. Ħajt tan-nar qaddis iħeġġeġ tiegħek. Bħalma inti ċirkonda l-Ġerusalem bil-ħajt ta' nar iċċirkonda lill-familji kollha tar-River of Love. Nirringrazzjak li smajtna mulej. Numiljaw ruħna qudiemek. U nuk li nidolbu għal ħaddieħor imma llum ngħidulek ibda minni mulej. Ibda minni jgħidilu minn qalbek il-mulej. Ibda minni mulej. Grazzi tal-ismajtni. Fissem għaziz ibnek Ġesu Kristu. Halleluja. Grazie Ġesu. Halleluja. YouTube, God bless you. Narawkom, jekk intom tarawna b'YouTube, ejjew il-weekend li ġej. Intom kollha preżenti hawn, ejjew il-weekend li ġej. Come, be blessed. Come hungry. When we hunger, we honor him. Amen? Go home.